Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common vow. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi ġan, tal-li għajt l-istedina tagħna. Grazzi li l-ħabib tiegħi. Ġenni nitkellmu naqraw jekk jena u inti, ħan nistiednek nerġa'. Però għedna biex nagħmluha dil-biċċa tax-xogħol. X'dellek minn daw li ħireġ tal-UFOs tal-aħħar? Ħanejlek l-aħħar darba meta konġiet kontetlek meta issom jħorġu ħafna informazzjoni jibbeżżawni jien, għax ngħid jew qed jaħmu xi ħaġa u qed jippruvaw jaljenaw in-nies. Taf kif? Però, to be fair, ċertu filmati veru strambi. Jiġifieri jekk dawn mhumiex imbabsin u ma minnhom. Hemm minnhom li tajt imma kif setgħu jsiru daw. Tgħidli mhux kollox jista' jsir, imma mbagħad ngħid allura ħajħorġu għal-pubbliku jitnelħu b'kulħadd hekk ngħidu aħna sinjali xi ħaġa hemm. Jiġifieri issa jew jafu ħafna u qed jippruvaw jitimgħu bil-mod lin-nies biex dak li jkun jibda jisma' bihom u bil-mod il-mod tiġi n-norma. Imma eżempju qed nifhem xi tgħid inti, imma kemm qed tasal l-informazzjoni lejn il-Maltin? Ħanejdlek, da bħal kwalinkwa suġġett. Da mhux kulħadd ħajinteressaħ fuq kollox. Ġifieri naf jekk għall-argument bniedem jinteressaħ fuq it-tisir, pereżempju ħajfittex jara riċetti u affarijiet fuq it-tisir. Jekk fuq sport, jekk fuq naf fuq history, l-istess da suġġett tal-ufoloġija. Dak li jkun hawn min jinteressaħ, jien jinteressani. Hawn min jagħti każ, hawn min ma jagħtix każ. Jiġifieri isu kulħadd għandu l-interessi tiegħu u kulħadd isegwi dak li jinteressah. Però li huwa żgur li huwa suġġett li jiffollowjaw ħafna nies ukoll. Jiġifieri mhux erba' min nies, mhux nofs tużżara min nies isegwu għal ħaġa għax ċertu interess hemm, ma s'intendi mhux kulħadd hu. U min ma jagħtix każ. Imma iktar għandha naħseb jintasal minn jien naf news portals u hekk il-ħaġa, fimta jisom ma tantx jagħtu każa għax hekk in-news portals tara dak propona dik, dak sifer hemmhekk. Inti ta' social media, Social media ġifieri l-aħbar mhux qed tasal għand il-Malti. Ħanajdlek. Tipo jekk ma nkunux aħna eżempju, mhux qed inwasslu dawn l-affarijiet. Fuq social media ma tantx ħan ikkommenta għal raġuni li jtallaw ħafna affarijiet li ngħid għalija jiena huma vojta jew ta' mhux ta' valur. Pereżempju jien xi interessani naf jekk xi ħadd ippropona xi ħadd il-alla. Pereżempju jew jien naf għax għand Madoffin qata' dawl s-sakkarem il-alla rajt. Okej, jekk ħadd tellaħħa biex tagħmel awareness okej, hemm bżonn tagħmel news ħana Madonna. Jiġifieri itallaw ħafna affarijiet narhom ishom ħafna nies ifittxu ċoċati u mhux affarijiet li huma ta' interess fil-verità. Issa il-Malti għandu s-seħħta tal-gossip. U ħafna minn nies jinteresshom dik x'inhi tagħmel, dak x'inhu jagħmel u f'dawn iċ-ċoċati u mbagħad f'suġġetti illi ngħid għalija huma ta' interess u ta' min bniedem itihom daqqatajn. Ħafna ma jagħtux każ hu. Ġifieri xi ħaġa għax inti għandek jekk aħniex waħedna fl-univers
u xem wara l-mewt. Huma l-iktar ġiex mistoqsijiet li kif naqbad ngħidlek importanti għall-umanità. Tik purpose fil-ħajju inti jekk inti jekk inti temmen illi kont dalma u ġej dalma ma teżistix iktar. Nara isek ġej tal xej. Taf kif? Issa minnu għatew. Ek jemmenda. Jemmen isma. Jena xintwilit naf. Xinħammut ma nafx. Imma wara mem xej. Issa ħadd ma jista' jgħid għax ħadd ma ġie jgħidlek isma' hemm ħajja oħra ta'. Ħadd ma jiġi jgħidlek dirett, dejjem ikun hemm sinjali, hints ngħidulhom jiena affarijiet li mbagħad bniedem irid qisu jiskoprihom fih innifsu narhom dawn l-affarijiet jien iktar milli xejn ħadd ieħor. Isek intek m'intix ħadd esperjenza at first hand pereżempju li hemm xi ħaġa oħra wara l-mewt. Kulħadd jista' jgħid li jrid bħalqu. Jiġifieri taħseb inti meta once li bniedem jesperjenza xi ħaġa li jkun mbagħad intom li jaċċetta jiġifieri li jkun hemm xi ħaġa wara l-mewt. Ejja, ara ħa ngħidlek. Jekk bniedem mhux ħajduq, mhux ħajari u mhux ħajesperjenza xi ħaġa, mhux ħajkun jaf biha l-ħaġa. Ix'inhi, issa. Jekk inti bniedem ra ċertu affarijiet li huma sopranaturali, avvenimenti sopranaturali, esperjenza xi ħaġa mhux normali, hemmhekk diġà tiftaħlek il-bieb li hemm xi ħaġa oħra, hemm xi ħaġa li inti physical world ma taraħx għalfejn. Għax inti sopranaturali hija xi ħaġa li fil-physical world ma taraħx. Nifhimha jiena. In a way, eżatt. Mhux li ma taraħx, imma mhix xi ħaġa li tara l-ħin kollu miegħek. Eżatt. Illi ikun hemm apparenza all right, imma ġiet u marret. Issu bħal meta jien naf issa qed tisma' r-radju inti u f'daqqa waħda tħassar l-istazzjon. Daħal xi ħaġa oħra reġa' telaq. Taf kif? Tajt x'isma' tifhem frekwenza jew jien naf jew pereżempju kien hemm glitch fis-sistema pereżempju jew xi ħaġa. Issa jien għalija tal-ħajja wara l-mewt hija explainable iktar fattibbli meta bniedem eżempju esperjenza out of body experience pereżempju, astral projection. Illi jiena nemmen illi ħafna minnhom dak li jkun veru jesperjenzhom. Illi eżempju jiena esperjenzajt pereżempju. Esperjenzajt, esperjenzajt, eżatt, ġen, meta għamilt l-astral projection. Inti induced kienet jew waħedha? Waħedha, però il-ħaġa tkun ħafna way back. Tajgli għalfejn, mela ħanajdlek. Jien meta kont żgħir kont imbagħti bil-ħeddiela. Issa. La għandi blockage wara m'għandi xejn. Just kont għaddi tifel. Ġifieri kelli dawk il-6-7 snin. Kont niftakar qabditni l-ewwel darba kont rieqet wiċċi l-isfel u kont ħanifga, infatti minn dik inalla u jien qatt ma rġajt irqat wiċċi l-isfel. All right? U bdiet tiġri li frekwenti sakemm ġejt f'punt f'ħajti li kienet taqbadni darbtejn fil-ġimgħa. Issa. Ejja. Issa. U xi tħoss eżatt? Il-ħeddiela il-ħeddiela hija meta inti ma tistax titċaqlaq. Mela inti tkun rieqed. Sleep paralysis. Sleep paralysis. Inti tkun rieqed. U tqum mill-ħolma. Ejja tem, qed tara x'hemm madwarek. Imma ma tistax titċaqlaq, ma tistax titkellem, m'għandek saħħa ta' xejn. U ġieli tisma' u tara l-affarijiet ukoll. U kont tara ġifieri. Ġieli hija rajt. Imma again, għax inti sleep paralysis għandek ukoll illi isma' inti l-bniedem ikun nofsu riqed, nofsu mqajjem, allura forsi għadek qed toħlom imma qed tħaltu mar-realtà. Qed tifhem. Però qed ngħid x'esperjenzajt jien. Ħafna drabi ma kont nara xejn. U mbagħad iktar l-iktar li ma nara xejn, just inħoss
kont nippanikja għax kont inħoss xi ħadd qiegħed fuqi toqol kbir, all right? Sakemm mbagħad kont nintelaq, nirrelaxja, u once nintelaq isek tħoss issu xi ħadd qam minn fuqek u kont intir minn ġo sodda. Ġifieri, sajt għamilt omri hekk jien. Darba jew darbtejn fil-ġumma żgur. Ostja. Ejwa, issa. Kienu kon hemm drabi li kon nisma' ħsejjes, u ħsejjes koroħ, Bħal xi. Eħna koroħ, ħsejjes antipatki, su kif taqbad tajt, affarijiet disturbing. Ma tistax tispjegahom. Kuriżità, ġieli smajt bħal pereżempju tuning fork mbagħad jeqleb għal static. Tuning. Jiġifieri spjega li Bħal fid-dettall. meta tisma' tuning fork, hemm mhux il-tin, meta tisma' wara t-tin il-vibration tagħha ta' tuning fork u mbagħad jeqleb static. Iktar kont nisma' bħal il-ħna koroħ, fimt? Pero kif qed ngħidlek illi ġieli rajt. Ġifieri wiċċikraħ darba rajt wiċċikraħ birġa' rajt. Għandna darba rajt xi ħadd tikraħ qisu qed jifgani. Fimt? Imma again, meta inti ħeddiela nofsok qiegħed nofsok imqajjem. Ġifieri qisek aware x'għandek madwarek. U hija tħallat xi ħaġa li mhux qedem. Isu bej il-moħħ jilab, qed tifhem. Isek qed tħallat inti bejn ir-realtà u id-dinja tal-ħolm jew whatever. Jiena għalija dik il-ħeddiela. Issa kont rajt li hija tip ta' kundizzjoni li hawn persentaġġ żgħir fid-dinja li jiġrilhom hekk. Jekk hija tip ta' kundizzjoni wieħed minnhom. Kont għax m'għadniex illum il-ġurnata. Għalhekk l-istramba ġej, issa ngħidlek x'inhi. Li kont żgur fiċ-ċert li meta kienet taqbadni kien jaqbadni biża' kbir ħafna. Kont nibża immens. Ħafna. Li literalment inqum mifquħ, nqum minn ġo sodda, minn qalbi tħabbat, l-istra ġara. Mbagħad ngħid fuck it man, ħanerġa' nipprova. U dejjem kienet taqbadni. L-ewwel nasa ngħidlu jien. Jiġifieri mhux f'nofs tal-lejl qabditni, tħalt norqod wara ftit. Wara ftit. Dejjem. Qatt ma qabditni pereżempju għaddej eżempju naf tħalt norqod fid-9 l-10 pereżempju u qabditni fis-satejt li ta' filgħodu. Jekk tħalt norqod fis-sija qabditni fis-sija u 5. Fimt? Isek fil-bidu. Biex tfottilek il-lejlu. Ma mbagħad irħilu, mbagħad tkun norqod. Mbagħad tiġi n-norma. Tidraħħa, Le, mbagħad kont rajta, ħanajlek, mbagħad jiena mbagħad kont tallim trikk. Illi jekk meta tħossa, innut li ħadd tipprova tiġġildilha, tagħmel is-saħħa x'mintix ħadqum. Intelqilha x'int tintelaq u mbagħad qum. U vera, u dejjem hekk qomt. Ġifieri. Li kelli stramp fost il-ħeddiela xi mbagħad mill-ħeddiela kienet żvolġit f'xi ħaġa oħra. Illi għal darba minnhom qabditni. Hija triqet, hija twiċċ il fuq. Wiċċ il fuq, però hija hekk, wiċċ la ġemba, però ġifieri ġismi ħares il fuq. U nħossi di hawn fuq. Jien. U qed inniżilha bil-mod sakemm idi daħlet ġo idi. Astja. Ġifieri rajt qisu. Idi imma qed nara l-affarijiet minn ġo fiha. Imma inħoss dilitta u mhux li taw isfel. U qed naraħħa daħlet f'posta qisu bħal meta ngħidu ħarġet ruħek. U daħlet. Għadix għat li darbtej. Min ġifieri ħajti kollha għaddej bija għad il-biċċa tax-xogħol darbtej ġgħat li biss. Di darba nara idi. Rajt, u darba oħra rajtni jien qisni qed nintelaq ġo fija. Astja. Ejwa. Però l-iktar ċara talit. Qatt ma ġrat li ma tkellimt ma tnejn minn nies li ġratilhom li kellhom astral projection jew out of body experience jħera li trid għax għalija narhom l-istess ħaġa. Però jien ma jiġrilix hekk meta nagħmel out of body experience jisni qed nara hekk.
Imma din hawnhekk għadni ma mortlokx l-Australian. Għax imbagħad ħanajdlek, lejn qed ngħidlek fil-mument fil-perjodu twil ta' ħajti tas-sensiela tal-ħeddiela ngħidulu aħna jew sleep Tagħmel paralysis. comparison magħhom jew le? Hija triki għax ħanajdlek x'inhi biċċa tax-xogħol. Ara, mela. Meta bdiet taqbad nispiss sentejn ilu, ġifieri naħajti għaddej bi għadi, forsi kont ġielini f'xar, u mbagħad nerġa' darbtej fil-ġimgħa, dejjem. Tkellimt ma' ħabib tiegħi persuna, qedlu bija l-biċċa tax-xogħol. Għalli ħandik biċċa injama, Palo Santos jgħidula, ġieli smajt bija? Palo Santos hija xi ħaġa hija jemnu illi inti taħraqa u tbijat id-dark forces tagħmel cleansing madwarek. Tajjeb. Għalli jiena nemmen għalli jekk tagħmel lila. Għalli ma terġax taqbdek. Min m'emmintux. Tani lila, kont ħraqta. Niftakar missieri kont għandhom jew missieri. Kont ħanorqotem. U taċ kem gerger il-pa għalli xin tamel għalli xqed inxomma u jinda tamel reħa partikolari. Sejna għalija raħat fuħax isa raħat anċens imma mux inċens eżatt. Imma msomma whatever. U battu għalli dan għalli għafej torqot inti għalli għabbat għalli jaħraqa għalli dubrek għalli isu id-duħan taħħa dawara mal-kamra għalli u għalli wara xieġri. Għamilta u waqfet di. Ma qabdetni iktar. Daqshekk. Sa dak iż-żmien. U għedlu jien, ekku taflet luħa. Aklu ġibni jiblaħ li l-emenna tlax diħadmet. Tlussejna għalija, minn għalija. Għalli jena nemmen għalli li forsi kienem xi dark forces li kienu għadin jittantawk. Għetlu ma nafx ħanaqbad nemmen. To para li żgur naf li n-ħajti bija di u minn du għamil din Madonna Palo Santos jien. Ma qabdittix dal-boħra. Tajgli, tista' tispjegaħ li għajlek buq, ma nafx. Ma xi ħaġa kien hemm. Issa. Fil-li taqbadni darba b'darbtej fil-ġimgħa, fil-li f'daqqa waħda qabditni l-ewwel darba 6 xhur wara. 5 xhur 6 xhur. Però bid-differenza illi bdejt inħoss vibration kbira ma' ġismi kollu. Jien. U smajtu Ejja. U qawwi li qatt mesperjenzajtu qabel. Qatt mesperjenzajtu qabel. Qatt. mal-ħin jitlaq ta' Naf. Imma dil-biċċa tax-xogħol ġigat li l-ewwel darba. Għed. Tiffakjarek moħħok. Bżajt. Issa jien għamilta jien affakjat li Bżajt. L-ewwel darba bżajt. U tibda tgħid mit. le, għax inti tħoss qisu bħal meta mort ġiger kbir. Ma ġismek kollu ma tibda minn rasek. U għaddej inti vibration qawwija minn fuq s'isfel. Ħassejtek ħiered ġa. Ħassejtek ħiered. L-ewwel darba le. L-ewwel darba. Għax di kienet l-ewwel darba li ġgali hekk, dik nirreżisti. U mbagħad intlaqtu qomt. Provajt inqum u qomt. Estja dik hemmhekk dana. Jien? U kellimt il-dar sieħbi. Għalli dik għalli jarħila, għallex dik għalli astral projection. Astral projection xilla l-lu jien. T-relax jgħal. Għasku. Imma jiena moħħi mar li hija l-ħeddiela. U l-ħeddiela t-tik. Feeling ikraħ ħajrġi għaqbadni jien. Infatti għabad terġajt kellet baqad baqa li biċċa minn dil-Palo Santos jien. Fehmtu għarġi ħraqta. U l-ħarijiet da jħabbarrija. Erħila. U ma tamet daqa riċerka fuq għaddi. Konna tkellimna naħseb dak iż-żmien. Meta bdejt minn imma, kellimtek. U kont anka rajt programmin ta'kom ta' Kevin jispjega l-astral projection xinu. Xin beda jispjega u jgħid. Għatta x'ħassejt jimmen. Għatma naħan għamel xinu jgħid. U bdejt nipprova nipprepara li l-nifsi. U għal xej.
laħeddiela u laqqasi. Skoprejt xi ħaġa kif tista' Bis-sounds, apparti s-sounds, tagħmel ċertu jien naf preparamenti qabel, eżempju jien naf ta' naqra ħelu u affarijiet oħra dawk l-affarijiet li triggerjawlek l-anfetamina, fimt? All right. Ġifieri taqta' naqra minn dawk l-affarijiet, fimta? Li ħaj triggerjawlek l-anfetamina. Allura inti moħħok tkun qed tipprepara xi ħaġa, fimta? All right. Jekk toħodha proċess jisu s-sawm u mbagħad tipprova. Ara jena li naf li irnexxieli ovvjament qed nottu koll l-ewwel darba li tgħaddi il-vibrazzjoni, ġifieri qed nodda jien. U ġigat li 4 darbit jew 4 ħadox ħanoddax dlam bisrajt ma ngħidx iktar. Però minn 4 tnejn minnhom ma ninsihom qatt. U ħanajdlek. Qabel kollox, kellek kontrolli jew xejn? Ejja. Kellek kontrolli. L-ewwel darba le. L-ewwel darba le. Taf li ngħid m'għandix kontroll. L-ewwel darba le, it-tieni darba ejwa ħassejt kontroll. Li jiena qisni bħal ħassejtni qed isni ħanipproteġi lili nnifsi minn moħħi tgħidlix kif, hija ġifieri xi ħaġa ma tistax tispjega. U minix qed niġġennen. Ġifieri Femni, hemm ħafna nies li esperjenzaw l-esperjenzajna aħna, imma problema eżempju l-insib jiena li m'għandix kontroll fuq għal ħaġa. Le, m'hemmx. Toħodni fejn trid mhux. Ejja. Eżempju, ġieli ngħid pereżempju rrid nitgħallem xi ħaġa u torini xi ħaġa, fimx irid ngħidlek. Issa jiena kemm ili ngħix waħdi kważi nippruva kuljum. Meta jkolli ċans nitfa' l-headphones bħalma jaf Mirko vera minni imma nipprova nagħmilha kuljum jiena. Le l-aħħar li ġigat li jiena xi sena u nofsilu ma rnexxilx iktar. U ma qabadni xejn iktar. La waħda qas l-oħra. Ħanejlek li esperjenzajt jiena għaliex ħassejt jien. Xrajt. Wara nafx kemm il-ġemat illi ħriġt minn dil-vibration state. U ġejt aware tagħha issa naf x'inhi għad-tissa bdejt nitlob l-Alla li jaqbadni. Għadħanara jien, xħajġgi. Bit-tons, provajt. Xej. Għad-tissa digit waħeda, jekk għandha tiġi waħeda. Issa ma nafx. U darba minnhom niftakar kont qiegħed vera meta qabditni kont vera in a good place fil-moment f'ħajti, ġifieri kont relax, fimt? U bdejt inħoss isu ħatibda ġejja dil-Madonna vibrazzjoni ma' ġismek. U tlaqt jien. Għad-tissa fakit għad-tissa naw ġiġi. U qed narani, qed inħoss dik il-vibration kollha. Qed narani fl-istess moment li jirriqet fejn fis-sodda, qed narani mas-saqaf tal-kamra. U fl-istess moment li qed fis-saqaf qed narani fuq is-sodda, ma nistax nispjega, però qed naraħħa fl-istess ħin. Ejwa. Iġifieri qisni qed niffejsa lili nnifsi. Jirriqet, tlajt mas-saqaf qed tħossok letteralment levitation qed ittir, imma hija hemmhekk. U ħassejtek ħiereġ. Ħassejtni hija. U kif ħassejtek ħiereġ il-feeling ta' Relief tal-bambin men. Ġifieri ma ħassejtx, ma ġieli ħassejt jisu xi ħadd neħħilek il-kutra minn fuqek hekk. Ejwa ġejt free. Imma free sakemm. U mbagħad jien ma rajtx iktar lili nnifsi. Fis-sens, mela, x'in inqlajt, ħassejt din inqlajt minn ġo fija ħanejdu hekk. Mela l-ewwel qed narani jien qiegħed rieqed, qed inħoss li qiegħed mas-saqaf qed nara lili nnifsi rieqed, all right? U fl-istess ħin minn ġo sodda minn isfel qed narani mas-saqaf at the same time. Issa. Meta kont qiegħed hemm fuq, rajt xi ħadd ma nafx min hu. Kien qiegħed ma' ġenbi fejn qiegħed rieqed jien. Tgħidlix min hu, ma nafx min hu qatt ma rajtu f'ħajti. Ma ġieli jew hija ma. Rajt persuna. F'daqqa waħda, dort isni qed inħares minn mas-saqaf l-isfel isna ħassejtni dort, u minn ġo s-saqaf ma nafx kif ġej ġodlam dalma. U niftakar rajt qed nara jien. Balla xmux.
fej xulxin. Isom xmux kienu. Kbar. U warajhom rajt bħal lajn abjad kbir, isu Horizon, bil-kulur ħirġi minn ġo fih. U jien qed narani illi qed nersaq qrib dawn ix-xmux, issa xorta kont in a distance, però I'm floating, ġifieri hekk tiddiskrivija isni qed ngħid mort fl-univers. Imma qed nara balla xmux fejn xulxin. Orange jgħidu, warajhom hemm dawl kbira abjad sabiħ bil-kuluri. U xejn qed nersaq lejn ix-xemx waħda minnhom qed inħoss ħruq kbir ma' wiċċi. Dak il-moment, ħassejt il-feeling ta' ħruq isni jekk ħanersa iktar, isni ħanħoss ħafna sħana. Filli qiegħed filli pum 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 ġej f'posti. Astja. Ġifieri in a second. U daqshekk qomt. U qomt. U bomba. Eddi ma nafx x'inhi. Qed jiena li qegħdi mhix ħolma. Għax inħassejta tħossa n-nies ma jifhmuwix sakemm. Inti tħossa men, dak ikun jgħidlek ħlomta. Jiena ma nemminx illi ħlomta, jiena nemmen li rajta. Għax ħassejta, issa dak li fil-ħolma għalla ġili naf toħlom laqlaj daqqaw tħossa. Ġifieri, alright, hija triki, però jiena li fl-opinjoni tiegħi il-vibrazzjoni li ħassejt, inħassejt illi qisni nqlajt minn ġo fija li qed narani qed nara li l-innifsi at the same time. Sakemm mbagħad rajt dik ix-xena vera sabiħa li ma nistax ninsija ta' dawk ix-xmux fejn xulxin. U dak id-dawl warah. Dawl kbir il-bot. Stramp jisu rtjurik xi ħaġa u veru. Xi ħaġa bħala saq viċin. Ħassejt il-ħruq ma' wiċċi. Però jien ma bdejx nara ġismi, Dik li dejjem nipprova nispjega lin nies li ġismek ma tarax men. Għax inti nemmen li tinqala lajt minn din id-dimension. Tinqala minn dik id-dimension li tkun fiha inti u tmur band oħra. Allura inti mbagħad il-ġisem ovvja għax kieku mejta għandna. U l-forma tiegħek l-ispirtu jibqgħu. Ma jibqa' jduraw. Isek qed tajt il-konxu tiegħek u l-ispirtu tiegħek jisseparaw. Apparti li sseparaw mill-ġisem. Qed tifhem x'in ngħidlek. Qatt ma titli minn moħħi dik. Għax ħanejlek x'in il-biċċa tax-xogħol. Apparenza ta' ghosts, per eżempju, huwa ta' ruħ li maqbutaw. Imma ma nemmenx li dan il-konxu tiegħu qiegħed maqbutaw. Imma jista' jkun li jkun connected, forsi hemm unfinished business, per eżempju. Però inti ma jfissirx li l-apparenza tiegħek illi per eżempju ħaġa nagħtin miet titkellem fuq isewwa u id-dera tiegħi qed tidher il-sajan. Il-konxu tiegħi x'nara jien jinqasam. Ġifieri fejn qed narani għaddej maqbuta u pereżempju ma fl-istessin qiegħed band oħra. Naħseb jien għal dawk l-irwieħ li jkunu maqbudin jekk dejjem ikun ruħ, jekk dejjem ikun spirtu. U però bli kontrajt talit dieħla ġojdi. U bli rajt f'din l-astral projection, hemmhekk jiena il-ħsieb tiegħi nfetaħ qatt jien għandi l-konferma li hemm il-ħajja wara l-mewt. Minux bdejt nara studio, Star Studio, għetlek naħseb mirko bieħ. Dak ta' li jasbu dawk li jaraw ghosts ikunu nis out of body experience, ma rajx studio, no? Insomma, għamlu xi studio, mhux ikkonferma ta' ġifieri għadu qed jaraw jagħmlu per review xejdulu mir. Kif ħasamet il-review dik il-ħaġa? Eżattament, ġifieri għadhom għaddejjin fuq għal-ħaġa. Li x'aktarx daw li jaraw ghosts huma nies li jkunu qed jagħmlu out of body experience. Għalhekk isa l-ħaġa kif qed tgħid inti. Jien għandi ħsieb, jien għandi teorija tiegħi nnifsi, jiġifieri din x'naħseb jien mill-moħħ Irlandi. Jiena nemmen illi meta inti tkun riqed, inti qiegħed f'realtà band oħra.
Mela bħalissa aħna qegħdin imqajmin hawn. Din hija r-realtà tagħna ta' dan il-ġisem. Fil-moment li aħna reqdin, aħna qegħdin imqajmin x'imkien ieħor. Fimx ngħidlek. Nifhem ejwa, x'qed tipprova tgħidlek. Dik jien tgħaddejla ħafna minn moħħi u naħseb ħafna fuqha. Għax jiena naraħ illi meta bniedem ikun rieqed qisu meta l-ġisem ikun qiegħed static qed jiċċarġi hemmhekk, l-ispirtu l-enerġija tagħna ma tkun static hemm. Mur b'nadi oħra. Bekk noħolmu u bekk naraw ċertu minni. Jista' jkun. Tista' tispjega li tara nies eżempju fil-ħolm li qatt ma rajthom f'ħajtek. Tiġix tgħidli għax kun għaddej rajthom darba u terġa' toħlomhom ta' tivvinta n-nies ma tiltaqax ma' xi ħadd. Fil-verità. Tiġri ta'. Dak kull paranormal. Tiġri ta' li tara xi ħadd fil-ħolm u mbagħad taraħ dan jew nkella jagħmel crows kif xejdula bħalissa. Jipprova jagħmel konnessjoni l-moħħ ma' xi wiċċ li tkun ġiġa rajt. Jista' jkun ħanejdu hekk. Jiena il-moħħ maħluq biex jara fil-patterns. Allora inti jekk tkun ġiġa rajt il-forma tal-wiċċ ta' xi ħadd u mbagħad jien naf jaf toħlom bih wara ftit żmien jew nkella bil-kontra tkun ħlomt. Ma taraħ fir-realtà. Imma moħħok ikun għamel ħadem xi wiċċ, fim rid ngħidlek għax il-moħħ ħajprova joħloq pattern. Ġifieri mhux ħajgħamellek bniedem b'wiċċ ta' xi ħaġa oħra, bniedem b'wiċċ normali ħajgħamellek biex joħloq. Ma pereżempju meta ħanajdlek jiena. Waddi tiġi tismaħħa ħafna nies. Pereżempju joħolmu xi ħaġa mbagħad isseħħ. Ejju. Spjega ħieli dik. Min fejn ġejja? Milux ġrat, lemen, la jdaqqa ta' mak. Ma kont qed tistennija forsi. Le, ħlomt fuq xi ħaġa u fir-realtà ġrat li ma la jdaqqa ta' mak. Alright. Xlom ta' għot għadni kamettolom il-daw. Tam kalli xolmu stramba. Let nġilet maljen, lajda għatamak. Alright, u ġratlek fil-verità. Ġrat li fil-verità, wara jien naf, wara xie erbasijat li għomt. Fil-ħolma lajda għatamak. Le, fil-ħolma lajda għata xaħġa. Fil-realtà lajda għatamak. Għattilkom. Ġilet ma kellem transition mela. Mela kien ħajti jelu fil-ħolma. Waqafem, għalli kien issajn info. Le, lajdaqqa fil-ħolma lajdaqqa xi ħaġa. Eżatt, u bidilek f'mak. Fir-realtà lajdaqqa ta' mak. Probabilment, allura ma kienx b'saħħetha biżżejjed tal-ħolma u tajjelek bil-mak. X'imkien hawnhekk. Ukoll. Le tisma' ħafna stejjer illi pereżempju bniedem, intom ġieli ġratilkom eżempju toħolmu xi ħaġa. U mbagħad tiġri. Ġratilkom di. Għall-argument. Di daħħal li ġrat, li ġifiri. Imma di għall-argument per eżempju toħlom jien naf. Naf ġej personaġġ u ma smajtam kien. Niltqajħat jew inkella eżempju toħlom eżempju dik id-data ħajġri xi ħaġa u jiġri. U eżempju fuq diżastri u affarijiet hekk per eżempju. Ġratlek. Jien le. Imma ġieli smajt stejjer. U hemm minnhom nemminhom. Inti tisma' ħafna affarijiet. Ma nistax ngħidlek li għamel ġrat lili. Għax m'esperjenzajtix però hawn min jgħidha u mhux bniedem wieħed jirrakkonta. Tix kif tista' tispjega? Ma tistax tispjega. Dik l-unika waħda li ġrat li ġifieri reċenti kienet u vera kienet weird għax kif ġrat is-setting u hekk il-post l-istess post ix-xogħol. Kienet vera fucking stramba, man. Ħabritek qalbek inti mela. Ma nafx, kienet, kont ngħidlek kif qomt il-daw. U kif lajtu d-daqqa tal-mak? Mbagħad nispjegalek. Nista' nħu boqqa. Mela. Kienet vera stramba da kien ġifieri. U daw qedtilhom stjaħlhom tħol ma' stramba u kif qomt hekk. Għaddew xi 4 sigħat u ġrat. Till-ostja. X'kellek esperjenzi paranormali ġan? Qabel ma naqbadlek dik, ħanajdlek l-aħħar waħda tal-Astral Projection tiegħi. Għaddik kienet l-ewwel waħda li kienet ċaraqs il-kristall. U mbagħad l-oħra kienet qed narani vibrazzjoni kelli ħafna inqas, ma kellix ħafna. Darba. Ħrixt mill-ewwel u bdejt narani ġifieri literalment fa kienet intir. U qed narani is-sema sewda
Però qed niġri fuq isek elevat mill-art. Però mhux ħafna floli, x'imkien fejn hemm isu ħaxix. Imma l-art biex xattam isu l-hills ngħidlu jiena, hemm hills qed tifhimni x'in ngħidlek. U nara mill-bot persuna ma nafx minni, ma nafx rajt mara u qed iżomm tifel f'ida. Jien qed narani qiegħed qiegħed floli, inżilt, qed narani literalment qed intir. Ġifieri, u għamilt hekk fuq rasha. U qomt. Asja? Ejja. Għamilt hekk jiġifieri fuq. Għamilt hekk. Għad ħanarek u x'ħanħossa lill-persuna. U qomt. Ejja. Stramba. Issa tajgli droga ma neħux sewwa. Jiġifieri sa fejna fina ma mbatri mill-ebda kondizzjoni minn dawn l-affarijiet, però daw esperjenzajthom. Issa tista' jgli kont qed toħlom, ngħidlek qalbala. Ma nafx hekk kienet ħolma tal-ġenn għax vera tħossha. Però l-istess proċess illi meta mbabdejt nara di astral projection. Meta tħoss vibrazzjoni qed tara qed tinqala, qed tħossok qed ittir. Dak kienu ċari, dawk. U mbagħad minn hemm lemma la qabditna waħda qas l-oħra. Xejn daqshekk. Imma il-ħabib tagħna, Clint. Nixtieq eżempju naf nippruvaw xi ħaġa għax taf li jdoq dak l-istrument aw xejn. Diġeridu. Ejlu jdoq u dak. U tkellimna fuq daw x'ismu li tipo bit-tones u hekk jirnexxilek. Għax inti taħloq hemisync meta tkun qed tagħmel it-tones. Dik qed tkun qiegħed tissink left u right. Eżattament. Jien biha jirnexxilina. Istra, li qatt ma provajt nagħmel dawn l-affarijiet imbagħad. Għax isni nemmen jekk ma ġitniex naturali l-ħaġa ma però jiena ċert billi rajt. Prova headphones. Tsib il-hemisync tara li jaqbel miegħek għax ovvjament mhux kollha jkunu jaqblu miegħek. Sewa. U palissa bat ma settu daw is-setti jisom jaħdmu fuqi. Jiġifieri għax hemm minnhom tixjhom bil-flus. Imma mbagħad hemm b'xejn fuq il-YouTube, jiġifieri tista' ssib tqelleb tgħid tara di għastja qablet miegħek, inti tinduna meta tkun tajba wara ftit sekondi tibda tħoss il-vibration u tibda tisma' dik li su buzzer alla u toħroġ men. Dil-biċċa tax-xogħol jibbana ma nistax nifhem men għax istrina bandiera istjamen qawwija tkun, Il-buzzer, il-buzzer. Il-moment li qisu qed toħroġ minn ġo ġismek. Jisu ħatibda xi logħba. Squid Game għal-maddufi. Le, għax kif il-ħoss kif inhu. Imma sakemm tesperjenza aħmen. Ix-xejk huwa qawwi ħafna qawwi jkun. Imma dawk imbagħad taf kemm il-darba provajt biex jerġa' jinexxi. Fil-verità ma tkunx qed tivvibra ta'. Le. Ma naħsibx menna x'qattus ma jiċċaqlaqx. Nħossni nivvibra l-ewwel ftit, qattus fil-post. Le ma żomm daqsxejn, inti mhux ġismek jkollha tivvibra. Inti naħseb jiena jew forsi tħoss il-vibration imma naħseb li ma tkunx. Ara jekk hemm spiritu jew roħ fina sewwa li aħna suppost kulħadd jemmen ħajja ngħidu ħamlu anke ma reliġjuż li għandna rruħu l-ispirtu. Jiena nemmen li għandna l-ispirtu, jiġifieri. L-ispirtu u l-ġisem huma sinkjati flimkien. Qegħdin sinkjati flimkien. Jiġifieri jekk inti ċaqlaq idek, inti l-ġisem u r-ruħ ċaqlaq flimkien fl-istess moment għax qegħdin bħal meta tajt il-bist ingwanta ġejt ħaġa waħda. Issa fil-moment illi is-sink jibda jiċċaqlaq, jiġifieri dak il-feeling huwa tal-ispirit naħseb qed jinqala mill-ġisem hu. Naħseb jiena. Inti mhux il-ġisem ħanajdlek. Ma naħseb jiena. Li kieku iċċaqalqu aħna, kieku l-bniedem meta inti tkun fl-istat riqet, right sleep state, il-ġisem jiċċaqlaq minn. Inti tkun awtomatikament il-ġisem ikun f'koma tipo ġamjat għalfej. Għax jekk inti ħajbqa' attiv u qed toħlom alla qiegħed fil-ground qed tiġri wara l-ballun, ħadd titlaq tiġri m'hemm minn ġossodda, ħadd iċċaqlaq. Infatti bekk eżempju meta jsemmu qabad neħmar il-lejl. Għax b'xi mod
irnexxielhom joħorġu minn dik il-paraliżi tal-ħol, ngħidlu jiena, u l-ġisem tala jiċċaqlaq. Daqs kemm smajt tisma' beħmerijiet bida qabduh mal qabad alla libes il-ger, fetaħ il-bib ta' barra u talaq il-barra. Għadha ħares tiġi tmissu jew tkellma. Smajna storja kien hemm wieħed u mier. Ħareġ u saq il-karozzu. Malta? Ejja. L-Amerika hemm każ ta' proven ġifieri li kien sleeper qatel il-mara. Għamel fucking mandra ġifieri il-pool-area ġaba demel. Millux rajt ukoll. Mis-CCTV footage tiegħu qed joqtolha u actually rnexxielhom jippruvaw li kien sleep paralysis. Sleepwalking. Istra u ma waħel xejn. Xejn. Kien hemm wieħed pulizija Franza wkoll u kienu ċempluru dal-ostja pulizija għax kien hemm każ ta' mewt. U kif kien qiegħed hemmhekk dal-pulizija l-għada kien hemm każ ieħor ta' mewt, fimt? U dal-ostja qalulu għax dak kien famuż dal-pulizija hemmhekk Franza. Qalulu investiga dal-każ ukoll. U insomma, u dal-każ ġara ġobajja. U beda miexi u ekkura li minn qatel il-persuna l-oħra kellu s-seba l-kbir nies ta' saqajh. U dal-ostja għallhom rajt solvejtu l-każ. Għax u kellu seba nies jiequ, sparalu ma kienx jaf. Mbagħad biex jippruvaw ħallulu l-overver taħt l-imħadda ġoċċella u għamu prova jispara l-pulizija wara ħafna żmien. Estra? Ejja, bekk provaw li ma kienx omicidju, ma kien dana. Beħmar il-lejl? Beħmar il-lejl. Perikolus mar il-lejl, ta' ħanajdek. Mix ħaġa tiġri spiss. Le. Ma tantx tisma' nies li ġratilhom, però Jien smajt di ta' xi ħadd li saq jiġifieri il-karozza u kienet beħmar il-lej. U naf waħda kienet toqgħod iddur mad-dar tnaddaf. Beħmar il-lej? Beħmar il-lej. Stja. Ejwa. Alla bomba ħanajdu. U fil-ħodu kienet. Sib kollox il-polixjat. Le, fil-ħodu kienet kienet tgħid il-lostja, jien ħalli daw l-affarijiet u samarru hemmhekk. Ħadd waħħal fil-fatar biex kienet istess. Kienet istess. Għara naqra ta' mismani ħaw, mhix affarijiet normali daw ta'. Ma jiġru. Le, jiġgu. Ġifieri ismani, ħafna stramberiji. Aħna il-biċċa taf x'inhi sajjan il-bniedem irrid ikun jaf kollox, jifhem kollox. Bil-moħħ li għandna. Tek xi tgħid biha. Limitati, jew. Inti mela, aħna fuqna mis-sema. Imma u s-saqafaw. Naqblu. Aħna sa fejn ħanaslu hawn, sa fejn ħanaraw bajnejna. Is-saqaf. Imma minn hawn ġew. Ma nistgħux nitlu minn ġo s-saqaf. Imma nafu li hemm is-sema. Issa l-bniedem il-moħħ huwa limitat. Inti għandek satant, ma tistax tifhem ċertu affarijiet. U mhumiex ħajsibu bi-studji u b'dawn l-affarijiet għax ma tistax kejjilhom dawn l-affarijiet, jien ma nemminx illi ħajaslu għaliha. ċertu unexplained ħajibqa. U biex inkunu nafuhom ta' issir tafhom eventually. Imma when you pass over. Meta bniedem imut. Ġifieri taħseb li jien naf til-biċċa xogħol tal-out of body experience għandha x'taqsam mal-mewt ukoll ġifieri. Mhix hekk. Inti x'inhi l-biċċa tax-xogħol? Inti meta għandek mela, inti out of body experience qed tesperjenza qed tiġi aware tal-konxju l-ispirtu tiegħek meta nqala minn ġo fik, meta inti qlejt minn din il-vehicle. Aħna din huwa il-karozza tagħna, il-ġisem fid-dinja, fid-dinja karnali ngħidulu aħna. Jiġifieri aħna hawnhekk kollox 3D, kollox titmiss, aħna ġisimni jażarżaw. Biex tgħix tittikol, tixrob, titaqal bala tagħmel toilet, għandek il-bżonnijiet tiegħek, dak huwa l-ġisem għalfejn għax inti tħall ġo vehicle illi għandek dawn ir-requirements biex ikun għaddej. Imma
Once illi inti ħriġ mill-karozza, mort band oħra. And at the end of the day, isma' l-ispirtu hija enerġija, enerġija. La kreata laqqas tista' tiġi destroyed, hija xi ħaġa infinita minn dejjem għal Titmur dejjem. ximkien. Titmur ximkien. Tbiddel il-forma. Efem, jek, għax l-milux bdejt naqra, ma nafx, jek kux sawa jew le, Mirko, tikkorreġini inti li skont Einstein jek nkunu bizzejiet powerful, għasra konna bżon ġisem, tipo tal-enerġija. Jek vera ġisem u enerġija. Fimt? Ma nafx jek tik. Ma għandix idea fuq għali. Ejwa, rajt artiklu kont issa nebatulok. Xi darba dana niddiskutu għasja għax. Aha. Fejn tidħol enerġija naħseb. Ejwa, le għalek saqsejtek jena, għax Jekk ċarati. bdejt naqra dal-artiklu, għed tissan saqsi l-Mirko fuqu. Dana m'għandix idea. Inti hemm esperimenti imma Mirko li pereżempju bniedem għandu enerġija binġo fih li eżempju jixal bozza. Dikka elektrika. Elettriku għandek energy. Imma hija xi ħaġa naħseb jiena li hija fiċin. Ukoll l-enerġija li ngħidu aħna enerġija. X'inkella x'enerġija hi? Inti mela. Ma nixtieqx nitkellem fi kollox, m'għandix mikrofon. Allura sorry. ndejqolhom il-bajt. Però ħafna mill-enerġija ta' meta inti tmut fejn tmur it is accounted for. Jiġifieri meta aħna ngħidu li l-ispirtu huwa enerġija, irdu noqogħdu attenti x'nifhmu bil-kelma enerġija, x'il-kelma enerġija tfisser something very specific which can be measured eżempju in kilojoules. Ġifieri meta aħna ngħidu l-enerġija vera titrasforma u tibdel ix-shape tagħha, imma naħseb li ngħidu li r-ruħ hija enerġija naħseb inkunu mhijiex accurate. Li isma' ma nistax inkunu nafu għax wara kollox aħna li aħna ċerti li għandna enerġija u mhux ruħ. Mhux hekk? Ġieli smajta ta' 21 grams. Dik għax ħaġa ta' żmien Victorian. Ta' żmien Victorian Times. X'inhu? Kienu jippruvaw jiżnu il-ruħ wara l-mewt. Allura dejjem kienu jsibu dik 21 grams. Biex aktar hija accountable għal gassijiet u. Ġifieri kienu jasabu jiżlu bniedem qabel ma jmut, u mbagħad x'inimut. U d-differenza hija l-weight tal-gassijiet. Titqis ukoll li daw kif kienu jkejlu counterbalance, ġifieri inti qatt ma stajt tkun preċiż laqqas. Le, imma l-raffesti għalhekk jgħidu la 21 grams għax ir-raffestiment huwa ta' 21 grams. All right. Da Keith Parsons. Sibu fitxu ġifieri paranormal scholar u jtik ħafna spiegazzjonijiet mill-żmien Vittorjan sa 2017-18 l-aħħar naħseb video li tella ġifieri u jtik xabba informazzjoni ta' kif kienu nies li kienu jiffejkjaw is-seances pereżempju. Ma dik li għandek inti dik li għandek ħanejlek għax. Imma tkun inti bda tara fit-tricks. Fimt? Ta' fej kunem il-folz. Jien fil-bidu xed, għad il-paranormal, jekk ma t-esperienzax inti, at first hand, mela mux reali. Għax ħaddieħor jistajt li jrid, u min jikdeb men. U min jikdeb, u min ħarref, u min iżid. Jien per eżempju għetlek dak illi niftakar xaddejt, per eżempju. Issa tajġi xini imma, jien naf xini. Jien għalija qed inxebbaħa malli qed nara mas-suġġett tal-astral projection. Jista' xagħti jispjega li jien kif minn kont tifel sakemm kbirt għandna sa sentejn ilu, sa nof sentejn ilu. Kienet taqbadni l-ħeddiela, x'in għamil din ix-xi ħaġa, għala xaġa mill-moħħ għax moħħi tajtu suggestion li għax ħraqt il-Palo Santos mhux ħataqbadni iktar ma jien kont infittixa jien il-ħeddiela. Jien kont nuħaqata. Mbagħad xinġejt fil-mument illi qed inkun eċita tiġri taqbadni, ħanerġa' nesperjenza dik li esperjenzajt, għax huma vera qrib ta' xulxin, l-sleep paralysis u l-astral projection. Jista' jagħti l-każ li l-astral projection jibdik minn sleep paralysis. U mbagħad jekk inti tkun koraġġuż, ħatibqa' fiha u ħatevolvi f'astral projection, jew inkella xi żewġ affarijiet li huma simili ta' xulxin. Issa u minn jgħalek għalleċit, naf ikun sleep apnea jgħidu la dik jew xi. ħafna affarijiet. Ġifieri, ma nafx allora kif inti. Jiena li kien ġrali bil-gallbladder, ġifieri meta jkollok il-gallbladder
maħmuċ, kollok il-ġebla fih. L-istess, kollok pass li paralysis, d-bati biex ma tkunx tista' tqum minna. Sewa. Ma viċin ta' kif qed inti, imma tqummu ġuħ. Isek lajt ċabba ta' Kristu Le, għatma għatma ġo. bil-ġebla. Bil-ġebla. Bil-ġebla tqum. Bil-ġebla, le. Fimċi li t-nejlek, ġifri naf dik naf żgulli mill-ġebla kienet. Aha. Amma tipo sleep paralysis jekk qatt ma tatni mirkod taħ waħda smajt klikku x'min. Ġifieri hemm ħafna tipi ta' sleep paralysis. Xiex inti għaddejt minna wkoll? Darba, kienu wara nofsinhar, ħadd nasa fuq is-sufan. U ħemm minnhom ġifieri kont għaddi minix deep sleep, minix riqet ta' tiftu daqsxejn jekk ta' wara nofsinhar. U nisma' qisu qasba tal-bambu, hekk niskrivi qasba tal-bambu, tinqasam. U dak il-ħin ħassejt qisu kalamit għad-daqs Ġesu Kristu. Issa qed tiġbidni l-fuq. U mala jerġejt qisu ħadd kontroll ta' ġismi, rġgħet qiesa neżlet l-isfel u qom normali. Dik BST paralysis. Dika bidu ta' astral projection. Jiena kont ma stajx niċċaqla, ġifieri, jiena kont. Ġismek iwa. Hemm inti tibda tħossok qisek qed tiġi elevat. Bħal meta inti qed ittir. Mingħajr ma tiċċaqlaq, tifhemha? Ġifieri. Niftakru distinct ta' dak il-feeling li qisu qisni letteralment qed xi ħadd qed jiġbidli ruħi minn ġismi. Imma jiena ma bdejtx nara li l-nifsi ninqata' jew just il-feeling biss. Jiena bqajt nara fil-pożizzjoni tiegħi ta' mindut. Asser, jiena at the same time dejt nara kollox fl-istess ħin. Ma nistax nifhemha. Sekondi da meta ġifieri ma kienx esperjenza. Fil-verità mhux hekk. Inti taħseb illi tkun għadda ħafna ħin, imma fil-verità jekk tagħmel 5 minutes ukoll tarhom sigħat. Għax inti ħolma tinsix inti tidħol ħolma ġo ħolma għandek il-livelli dejjem bħal ta' Inception. Inception, ostja qed naħseb qed ngħid xilla s-nies ma dak il-film. Vera ta'. Inception. Vera fis-sens int għandek il-levels tal-ħolm. Għandek l-ewwel level, it-tieni, it-tielet, ir-raba'. U dak dejjem inti. Dak vera. Taqsmu l-ħin. Stram dak il-film ostja. Stram palalla. Strampo bil-bajtu. Film tajjeb. Film li tittaraħ bis-subtitles u tittaraħ aktar minn darba biex tifhmu għax tqilu. Skulli tqil. Meta li jiena wieħed mill-ftit films li kelli naraħ 3 darbit biex tifhmu kollu. Imma xorta fem, l-astral projection ma tkunx daqshekk hekk, ġifieri jekk għal fuq il-ħolm imma l-astral projection hemm ħafna ways. Differenti, ismani. Inti għalhekk kieku jiena mhux ħanajt isma' di astral projection, ngħid ħolma bħal oħrajn. Ġieli ħlomt li qed intir, għaw xi ħadd li ma ħolomx li qed itir. Ngħid ma ħlomt. Veru? Ħlomt tliet naqal isfel u għajt bum. U għajt, però ninsab ċert li hawn ħafna nies li ħolmu qed itiru. Kulħadd la naħseb. U dik għax tinsija. Sajjan biss ma mi. Sajjan sabtu. Sabtu l-isfel. Noħlom fl-ħana għal-isfel bum. U inti ismani, diskur naħseb esperjenzajtu. Esempio, toħlom li jisek ħataqa u tinħasat. Taf li jena darba, dik meta kon żgħir kien tiġri li ħafna, noħlom li eżempju li qed naqa' biex inkun ma tinqum. Nidħadda, ma darba rnexxiel nissabbat fl-art veru. Ġifieri fil-ħolma waqgħajt u ssabbat mal-art. Sabbat. U ħadd waraqhom. Assja? Ejwa. Jien darba taf x'esperjenzajt. Qed narani qiegħek relax isna ħantir u f'daqqa waħda instabat ta' l-isfel. Fil-verità ta' fal-fej huma. Kelli s-sodda tal-injam dak iż-żmien kon ġibt labrador, bdiet ħoksnina u kellit li nofs madonni l-dita s-sodda. Tisbita ta' Ġesu Kristu. Di biex dirċajt qed qed toħolhom qed intir, però veru stabat, u tafx qataħat minn. Ġejt ħara mal-artem. Eżguk. Kellit li s-sodda kienet. Ilu ta' Kellek xi esperjenza paranormali? Ħanejdlek paranormali. Ara, jiena naf kif nifhimha. U min isegwi dawn is-suġġetti ħajaqbel miegħi. Ovvjament, minn ma jemmenx jgħalek, ma jiena jekk ma narax ma appuntu, tittara biex temmen. Jiena nemmen li l-paranormal kulħadd jesperjenzah. Kulħadd.
jiena mill-programmi li tagħmel inti u għandek it-teorija pereżempju tagħmel riċerka u tfittex fuq il-blood types u hekk. Jien ma nemminx li pereżempju bit-teorija ma naqbilx miegħek fuq dik għalfejn għax jiena ma ngħidx skont il-blood le. Kulħadd jesperjenza. Le, kulħadd jesperjenza. Kulħadd. Kulħadd jesperjenza. Id-differenza taf x'inhi biss min huwa aware u min jinduna. Inti hawn min. Jiġgilu xi ħaġa u ma jagħtix każ. U tista' tkun mhux paranormal u trickster u xi jsejjaħ, u mbagħad hawn min ma l-inqas oġġett jinduna. Mela hawn min kien aware. U hawn min ma kienx aware, hawn min ġratlu xi ħaġa qasta kasa u nesija. U hawn min baqa' jiftakar u impressjonatu. Hawn min ġratlu xi ħaġa tkun vera kera u l-memorja tiegħu tant kemm tissoppressa li tħassara tagħmel delete. Veru wkoll. Mbagħad hemm min jeżaġera wkoll il-ħaġa. Le, mbagħad hemm min ikabbar ukoll. Jiġifieri hemm dawk iż-żewġ aspetti. U ismani, inti daf kollox men, daqqalleġ hawn min daqshekk iġibielek hekk l-affari hu. Inti bekk imbagħad qisek ħafna nies ma jkunux jemmnu għax tant kemm tibda tara bullshit u gideb. Imma ma jfissirx li kollha kemm huma bullshit u kollha kemm huma gideb. Sorry, jista' jkun illi jekk rajta xar tistejjer, tnejn minnhom huma vera. Milux kont qed nitkellem ma' pastor. U għalli li okej, jiena esperjenza jdita li UFO kont fit. Għalli kienet xi ħaġa sensazzjonali għalhekk tipo il-ħaġa tinteressani jiena u taqan. Imma ħadd ieħor ma jkunx raħa kif qed li inti l-ewwel. Isek tittaddi minna l-ħaġa biex inti għalek tamela sensazzjonali iktar il-ħagġa. Tittadde minna, biex beda f'kollox, sajan. Inti ħanajdlek, bniedem jaddi minn esperjenza kara f'ħajtu. Insa l-paranormal. Jitlef il-xaħat, viċin tiegħu. U ħajmorru nisfuqu jgħidulu, nifmek. Jekk ma ġgalekx l-istess m'intix ħatifmu. Jekk inti m'intix ħatħobb l-istess scale kif kienu ħobb dik il-persuna pereżempju għarajt. U m'intix ħatgħaddi mill-istess, m'intix ħatifhem, ħatiprova timmaġina u ġġib titfalilek innifsek f'dik iż-żarbuna. Imma bejja li timmaġina għalli mbagħad taddiferem id-differenza. Li tant kemm mbagħad tkun kera għar għal xiex għax qabel ma bniedem jiġgilu l-oġġett min jaf kemm il-darba tefalilu nnifsu fiż-żarbuna taħet ieħor jgħid Alla ħares jiġrili hekk ħares jiġrili hekk. U mbagħad xi tiġrililu jgħid imma deħol ma timmaġina jew le. Għax ma rridx naċċettaw. Jiġifieri u daf kollox. U anke fil-soprannaturali u daw l-affarijiet. Kemm tisma' nies illi raw, intom min jaf kemm iċemplulkom nies kemm jgħidulkom isma' jien għaddejt minn hekk jien ġgali hekk. Mela int għandek ħafna fatturi, mela għandek jista' jkollok bniedem li kien xurban u immaġina. Jista' jkun bniedem li kien fuq xi trippa u għalleġ immaġina. Jista' jkun li bniedem kien fuq xi tip ta' droga u immaġina. Jista' jkun bniedem ma kien fuq xejn u ra veru. Mela l-erba li jum maraw, jista' jkun bniedem għandu xi kundizzjoni u ra. Ħanżidilek di wkoll, mela għandek 5 inti, il-5 raw. Imma wieħed minnhom illi huwa vera. U jgħet għallex ħafli xkun whisky. U jaff forsi kien hemm siġra u raħħamara dal-ostja. Bniedem li ħatrippa hallucinations. ċertu kondizzjonijiet mentali ara kemm hemm milli jaraw hallucinations. Daw veret jarawhom, imma mhux għax vera jkun hemm. Ġieli jkun hemm il-fattur tal-paradolja wkoll. Fimt? Taf x'inhi paradolja? Ġifieri jkun hemm dak il-fattur tal-paradolja jgħallem ukoll, Għax jkun hemm pereżempju jien naf da tkellimni jiena u kiġġo podcast issa riċenti, għadha ma ħarġitx. Il-bniedem jipprova jagħmel kif naqbad ngħidlek, jekk jara xejp jew xi ħaġa jipprova jifhimha u jagħmel sens minnha. Però ċertu affarijiet ma tistax tirraġunhom. Hemm affarijiet li tirraġunhom, hemm affarijiet li huma explainable, hemm oħrajn li ma tistax tfissirhom. Jien ħanamela ċara, jien tibta bniedem li jien xettiku ukoll.
Ġifieri mhux bniedem illi nemmen kull ma nara, anzi u meta nisma' l-istejjer, nibda niżen jien kull met illi believable għalija li rajt jien. Sa ma jfissirx illi kien hekk, seta kien għal ħlomt li ġrali hekk. Però l-feeling li ħassejt minn ħajti kollha noħlom li għalija kienu mela klassifikajthom bħala astral projection, kienu distinti minn xulxin. Allura nista' nitkellem fuqha. Issa dak kif qed ngħidlek illi bniedem kulħadd jista' jesperjenza, però mbagħad hawn min jinsam min ma jagħtix każ u min jagħti każ. Però allura dan nies kollha li jaraw. Jekk iġielek isma' pereżempju jien rajt ruħ, jew rajt il xi ħadd, jew ġgali hekk jew smajtek. Għadet jiġġennen allura. X'jista' jkun? Ma nistax nispjegaw, ma nafux. Imma ma jfissirx li oġġettax ma tistax tispjega jfisser li mhux vera sar, mhux vera seħħ. Jaf konna tkellimna fl-ewwel meta ġejt l-ewwel darba u hekk. Qedtilkom ir-raġġi ħadd ma jarahom bajnejh, imma qegħdin. Il-Wi-Fi ħadd ma jarah daw raġġi għaddejjem min-naħa l-oħra. Imma għandix narawhom ifisser li mhumiex qegħdin hemm? Le. Imma jnejna satant jistgħu jaraw. U dan il-ġisem jiena nemmen li aħna limitati sakemm nistgħu naraw, sakemm. U mbagħad inti tirkeb vettura oħra, mhux dal-ġisem ġifieri xi ħaġa oħra, li forsi hemmhekk imbagħad tkun tista' tara affarijiet li f'din dimensjoni ma tistax tarahom. Jan benu jiena hekk nemmen. UFO ġieli rajt inti, ġieli kellek esperjenza. Ħa ngħidlek, darba rajda l-qawwi, imma u kont dik x'inhi. Imma ma nistax ngħid x'inhi għax mad-daqqatajn kont wassalt li tfajla u nieżel sejjer lejn id-dar u nħares fuq ġemp u nara isu dawl qawwi. Issa qatt isek bħal meta tara x-xemx. Imma ma tiddix daqshekk. Imma stramba kienet. Għax għad taħbux il-qamar imma. Għax imbagħad il-qamar rajtu lem. Għaddik x'idea qawwija. Ma jien naf x'inhi. Tqabbilha tassoċja ma' daw l-ispirti u hekk il-UFOs u hekk. Jew taħseb. Ħa ngħidlek. Għax it-tendenza li minn eżempju jkun esperjenza UFO jeff jesperjenza il-poltergeist, il-paranormal ukoll. Hemm ħafna stejjer li l-ewwel tibda pereżempju jew bil-kontra jew tibda poltergeist u mbagħad tara UFO jew bil-kontra. UFO mbagħad poltergeist. Ħa ngħidlek jiena ma nemminx illi UFO hemm alien hemm xi ħadd fiha. Ma rajt anki Nik ma nemminix. Mhux bil-fors jrid tkun hemm alien biex tistaqdi. Eżatt. Ġifieri jaf tkun dron. Hija xi ħaġa illi di m'hemmx xi ħaġa karnali fiha għax b'dak l-speed kieku pejs tiġi. Issa dawn jekk tant kemm evolvi u possibbli ħanina illi dak l-speed daw jifilħu u ġisimhom ma jiġrilhom xejn. Jien ma nemmen xejn. Ma nafx x'inhu, jiena nemmen illi kont naħseb ħanejdu hekk illi hija xi ħaġa from another dimension. Illi inti hija bħal meta hemm ħafna dimensions, jiena nemmen illi inti għandek id-dimensjoni tagħna, mbagħad hemm id-dimensjoni r-raba waħda illi dik hija ta' meta l-ispirtu maqbud fid-dinja, mbagħad għandek iktar li hemm iktar li ġifieri f'dimensjonijiet oħra li aħna ma nistgħux l-ispirtu immur hemmhekk. Sewwa, jiena fehmni dik nemminha jien issa jista' jitku bija n-nies jgħidu li jridu. Ma jiena nemmen meta inti temmen illi hemm il-ħajja wara l-mewt illi nemminha. Nemmen f'dawn id-dimensions għax inti anka ċertu erf li jkollok fik u tħoss isek tiskopri lek inti il-paranormali hija xi ħaġa personali men. Dik li żball li forsi nara minn ħafna nies mhuwiex suġġett illi huwa ta' kulħadd. Huwa ta' kulħadd imma tiegħek personali. Għalfejn. Għax inti
għadek ma skoprex li l-ek innifsek. Aħna għadda ma nafux aħna l-nafusna, aħna għadda ma nafux il-kapacitajiet tagħna x'inhuma. Aħna inti normali, meta tħaddem dik in-naqra moħħok b'daqsxejn iktar konċentrazzjoni. Ara x'kapaċi jagħmel il-bniedem. Ara sa fejn jista' jasal. Ma jfissirx li jista' jasal biżda soġġett li tmissu taraħ quddiem għajnejk. Għax hekk toqgħod taħseb u tirrifletti anka xi ħoss bniedem. Il-feeling tista' taqbada fuq ritratt. Mela hija xi ħaġa tar-ruħ, jew tas-soul, jew tal-enerġija li għandna fina. Imma dak tħoss inti. Emozzjoni ġej mill-moħħ. Jiġifieri aħna għandna parti minn moħħna illi qed itik jixgħallek x'għandek tħossu ma tħoss. Jekk bniedem irrabjak ma laħiex li switch biex inti tirrabja. Hekk qiegħda l-affari għax naħseb jiena mhix hekk. Alright, hemm x'imkien fil-moħħ illi jikkontrolla l-emozzjonijiet. Għad-darba kontrajt ukoll kien hemm minn għalija kienu sar xi studju fuq xi serial killers, apparentament, meta eżempju jiskenjaw moħħ ta' serial killer. Ikun hemm black spot x'imkien fil-moħħ. Ostja. Tinqabad. Kontrajt is-sekċuċata ħmerija ma nafx, però kontrajt minn dokumentarju ġifieri. U kien hemm xi studji illi din il-black spot qiegħda fl-erja fejn hemm l-emozzjonijiet. Ġi jista' jagħtekas li l-emozzjoni hija xi ħaġa mill-moħħ ukoll. Imma stjenajt jimmen. Issa qed tħoss xi ħaġa inti ma tistax taqbadha. Anke il-ħsieb kif ħajjiġi. Kif ħadd tirraġuna, kif ħadd tippjana. Għax jiena nemmen illi inti your spirit, jew il-ruħ jew x'inhi, l-enerġija. Hija xi ħaġa illi toħloqi, tippjana tmexxi, tħobbi kollox tagħmel. Dal-ġisem minn l-ispirtu ma jagħmel xejn. Fatti x'jiġi meta bniedem imut. Xejn. Inqala, għalfej, m'għadux fil-ġisem mela mejjed. Aw. Nistgħu nieħdu break sekonda. Mela. All right, man. All right. Lura mill-break. Straċċajna naqra. Ejwa ta' ejwa. Le ta' tagħmel tagħha ħabib. Ejwa. Kont titċaqlaq daqsxejn. Aħjar żmien l-iskola ġa. No dik dejjem. Dak kien żmien. Il-nastja. Le. Kont qed tgħidli fejn da s-suġġett jispiċċa għal ħadd ieħor ikun jisu bullshit. Meta off. Ara. Off kamera. Għax il-bniedem din natura huwa kurjuż u jrid jifhem dak li qed jara dak li qed jesperjenza. Issa. Jiena nemmen illi aħna satant nistgħu nifhmu bħal meta pereżempju jista' xagħti jispjega għall-argument ġieli ħlobtu b'nies eżempju li kienu ħallewna eżempju tal-familja. Jħolmok bħal meta pereżempju naf iħolmok xi ħadd u jkellmek. Mela. Dak li jkun jgħidlek ma daka pereżempju għax tkun ħsibt fuqu inti, tkun immissjajt uħolhom bih. Okej, jista' jkun. Nek pereżempju inti dan ilek ma taħseb fuq żmien twil. U out of the blues kellek ħolma fuq, pereżempju, u tkellimt miegħu. U għedtu ċertu affarijiet, u mbagħad qomt. Għandek żewġ possibilitajiet. Il-bniedem li ma jemmilx jgħidlek li dak ħolhom bih u just hija ħolma. Hemm min jgħidlek iltqajt miegħu da. U jiena nemmina illi inti tista' meta tkun rieqed, għax għalhekk qedlek l-ewwel illi jiena nemmen illi meta bniedem jorqod ikun qiegħed b'nadi oħra. Għax hekk inti diment illi bniedem raqatu l-ispirtu tiegħu ħareġ mar fid-dinja tal-ħolm jew whatever jew postijiet oħra ma nafux x'inhuma aħna ma nistgħux nispjegawhom. Jekk xi ħadd il-vehicle tiegħu telaqa u qiegħed hemm ukoll iduru jħuf.
ma naraħħix li hija xi ħaġa ta' barra minn hawn li tiltaqa' miegħu u titkellem miegħu da. Issa u min jgħidlek hemm inti temmen li l-ispirtu għandu jibqa' bil-forma ta' dak li bideb dak li jkun. Hemm min jgħidlek hemm allura spirtu ma l-aħwejjex għandhom l-ispirti. Mhux hekk. Imma jekk inti tieħu kwalinkwe forma. Spirtu jieħu kwalinkwe forma. Hija xi ħaġa kbira biex parti mill-forma tiegħu aħwejjeġ ukoll. Nifhem x'qed tgħid. Fimt? Għax hekk ma jistax ikun ta' għax inti spirtu m'għandux ħwejjeġ, inti floq m'għandux. Okej. Imma jekk l-ispirtu jieħu l-forom. Jista' dan jiddeċiedi li jipproġetta lilu nnifsu għax he is aware pereżempju illi ma jiġider arwien dal-ispirtu u jidillek bil-ħwejjeġ. Jekk jieħu kull forma. Għax l-aħħar mill-aħħar ħadejdu aħna s-soul jew x'inhu m'għandux forma ta'. Reċenti saret li l-ispirti huma jkunu trasparenti u kemm ilu. Dak mill-istejjer ta' żmien Viktorja. Jiġifieri għax qabel kienu jarawhom solid. Li ħiersa mhux tibqa' trasparenti, fimta? Dik hija it plays a role ukoll. Għax il-fenomenu mhux kulħadd jarah l-istess. Hawn minn pereżempju, jekk irid iwassallek il-messaġġ u jaf illi inti laqqas biss tinduna. Alright, illi għall-argument ħataqsam it-triq, ħatgħaddi karozza qaqqas biss ħatara. Aħseb wara kemm ħatinduna ħajaddilek xi ħadd forma ta' bniedem bħal bniedem eżatt illi dan mhuwiex bniedem imma huwa spirtu. Kif ħatinduna inti? Inti meta tkun miexi għall-argument u qed tara 5 min-nies. Dak li wejja. Minu sidek illi daw fil-verità dawk il-5 min-nies ma kienu 5 xejn ma kienu 2, u kien hemm tliet oħra magħhom pereżempju. Pereżempju qed nitkellem ta' jiena, issa. Ma tistax tagħmel distinzjoni inti jekk inti dan l-ispirtu ħajħu l-forma u ħajkun eżatt bħal bniedem, eżatt. Fejn ħadd induna, sakemm ma tarax bniedem dil-forma u għadda minn ġol ħajt, tgħid il-Alla. Jiġifieri kif jiddeċiedi dak il-moment u min ikun il-fenomenu jiddeċiedi aħna x'naraw ta'. Pereżempju jiena ma nemminix ħanajlek jiena jekk eżempju neħdu eżempju meta tmorru l-ghost hunts, jien naf tużaw l-apparat u tuża l-kameras u tibda tajjatlu tkellmu għal xejn. Għax jiena nemmen diment li inti qed nigżu jew diment li inti qed tipprova ġġalu mhuwiex ħajwieġbek. Inti m'intix ħatikmanda l-entità. Spirit, whatever it is, u jiddeċiedi jekk iġiex jinqabad fir-ritrat jew le. Di eżempju spjegajnija wkoll aħna di tal-voice box ma taħdimx. Ħanejlek ma taħdimx għal sempliċi raġuni li kieku il-voice box taħdim. Ix-xjenzati ħajaqbdu jibbażaw kollox fuq il-voice box biex ħajkun bħal Bobby Gallow jew fuq 22 miljun biex jistudja l-paranormal kieku jaqbad jinvesti f'daw il-voice box u jgħat jisaqsi fuq il-voice box id-domandi li. Dawn huma kollha. Imma li rrid ngħid jien hu ġifieri orrej tajjeb li mmorru ghost hunts u neqgħu mmorru ninvestigaw fuq dal-affarijiet. Huma interessanti u sbieħ u nħu gost narhom. Eżattament, imma at the end of the day ma nistgħux inbijaw li il-voice box hija reali. Jew li nistgħu naqbdu xi ħaġa, infatti kull memm issa tfaċċa video ieħor ta' xi ħaġa paranormali u qegħdin tnej il-possibilità li huma li hija xi ħaġa mhux normali, fimt? Wieħed ġo kamra xibka tal-laser u jisu kif naqbad ngħidlek. Jinħoloq spiral, jibda jdur tara ħidur. Xaġa tiddur miegħu. Il-laser tibda tara ħidur hekk. Sewa. Qed jinħoloq spiral. Sewa. U liħor ġast tidher figura l-ftit u titlaq. Issa ma nafx illum il-ġurnata l-problema dak antik l-ewwel wieħed li semmejtlek, imma l-aħħar wieħed li tiġibu huwa modern u
Ma nafx jista' jkun fake bil-ostja illum ma tistax tkun 100%. Għalhekk qed ngħidlek. Dik il-problema. Il-paranormal huwa xi ħaġa personali. Għalxiex, għax jekk inti m'intix ħadd esperjenzaħħa bajnejk at first hand u without records, m'intix ħadd hemm qatt. Illum dil-ġimgħa rajt video bl-AI ta' Bruce Lee li kieku kompla Game of Death. Għal min ma jafx, Bruce Lee kien attur martial artist fis-70s għadu leġenda sal-lum u kellu l-aħħar film kien incomplete, kien laħaq beda jixxutja minnu u għatman tlesta u spiċċaw mbagħad kien laħaq miet u kienu qabdu dan il-film biċruħ raw setaw jieħdu minnu milli għamel u vintaw bil-dem dabil ta' parsiju, eccetera, eccetera. Issa ftit ta' snin ilu sabu il-lost footage għaqduħ fl-imkien u għax inti fil-film li kien ħareġ fis-sinema, kull ma kien hemm il-footage il-propja Bruce Lee kien jidher fil-verità 11 minutes biss minnu. Għalfej, għax in-nofsija li kienet inġibdet miegħu, peress li kien hemm karattri oħra, ma kienx qed jagħmel sens mal-istorja li ħolqu huma biex joħorġu dan il-Madonna Game of Death. Imma sabu l-lost footage, ħarġu l-iskript tiegħu, spjegaw l-iskript kif kien ħajkun u mbagħad kienu għamlu dokumentarju Warner's Journey. U kien hemm 45 minutes bellezza il-propja oriġinali kif kellu jkun ta' Game of Death dan il-film, kienet il-viżjoni ta' Bruce Lee. U jien dejjem konnajt jaħasrist jekk kieku tex kien ħajkun tajjeb. Dil-ġibgħa nara biċċa footage men. U x'kien hemm reenactment fl-istorja l-propja, tefgħu il-Bruce Lee vera u ma tindunax li huwa AI. Ostja. Kieku ma xax taf għax huwa mejjed u naf jiena frame by frame għax jien meta kont iffissat fuq da Bruce Lee, alla posters men bin-nunchucks, nitrenja l-martial arts, meta nkun ħaniġġiela għandi challenge ma' xi ħadd konna nara fibda Bruce Lee biex imbagħad immuru nfoqqaw. Jew naqla ħajjin sewwa. Imma kont nipprova. Kon naf jien blamment frame by frame. Bruce Lee fejder. Ġifieri naf fejn dan ma ħadimx fejn huwa u fejn mhux hu. U rnexxielhom jaqdu footage jagħmlu film bl-AI qed tara l-Bruce Lee suppost kellu jagħmel f'din l-istorja ta' Game of Death għax dajlhom iġantu fih u jżidu jagħmlu. U da bniedem ġabuh mejjed ġabuh ħaj aħseb wara. Fejn nistgħu naslu fejn jidħol paranormal. Da jista' jġiblek lilek għandna UFO men, joħroġlok mit-tieqa u joqgħod għalleħoġ is-suba tan-nofs lin-nies men. Qed tifhem, jistgħu jivvintaw kollox. Għalhekk ma tistax temminhom, imma ma jfissirx li għax għandek ħafna bullshit, m'hemmx dawk il huwa nofs li mhumiex vera. Jiena nemmen illi l-paranormal u qed nitkellem il-paranormal in ġenerali, jiġifieri fejn jidħol ufoloġija paranormal ukoll fejn għandek ghosts. Jien naf poltergeist. ċertu powers, affarijiet, dawn huma kollha f'suġġett li għaw taħt kappa biss għax hija xi ħaġa li ma nistax nifhmuha. Ma jfissirx li huma l-istess għax inti jista' jkollok huma suġġetti differenti, imma aħna rridu nagħtu label, aħna rridu nagħtu isem u rridu nippruvaw nifhmu li qegħdin naraw. U nebda minnhom ma nistgħu nifhmuhom daw, jista' jkollok xi kollok teknoloġija. Issa x'qed joħroġ minn dan tas-Senat Amerikan id-disclosure li ilhom ġejjin biha ma nafx kemm qed joħorġu footages min jaf x'jiġri issa sakemm iġibu jgħidu isma' għandek dal-alien dak kien fuq l-spaceship qegħdin nurulkom u jagħmluh display għal kulħadd. Imbagħad hemmhekk tinbidel il-fema. Ngħid mela allura UFO mhijiex xi ħaġa kif nifhimha jiena. Tal-Brażil ħarġu ritratt tal-alien. Jisu dak x'ismu li jkun ma' Kabib. Xilla stjajis. Hezbollah. Hek il-dak jiġbaħ men. Hezbollah Hezbollah jiġbaħ. Jek tafal minn it-nejlek. Le, Hezbollah. Kabib li ġiret. Ma kollux waħed zaħira. Alright. Dak jiġbaħ. Għax dejjem jagħtu l-indikazzjoni li l-alieni huma niżżar, osra, bla pil, bajnejhom kbar.
Jien naf, għandu kun parti m'għandhom xu. Daw. Għax għandu kun jew joħroġ il-barra jew kalla jidħol il-ġewwa, jiddeċidi hu. Ma nafx. Ma xu jgħid illum jew ħankun il-mara jew ħajkun ir-raġel. Dak bomba kieku. Għax tiġeħ b'xejn. Bħal bebbux ma. Bebbux hekk jagħmel. Ħanajlek hemm ħafna u mbagħad jivventaw hemm business waraħu. Għandek business, għandek sensazzjoni. Eżatt, ejwa. Infatti jekk tara il-podcasters ta' barra li ma jibdewlek bil-merċ. Għax għandna dan il-merċ, oraj tajjeb li jkun hemm li jkun hemm inkam biex ikun tista' tkompli. Imma ġi kif qed tgħid inti llum il-ġurnata hija f'kollox. Da bħal meta inti fir-reliġjon. Santi, kuruni, ostji, bibji. Ejwa, men, petturi, statwi, kollox, men, daw, il-bniedem mamul, li anka minn oġġettija kif ħajam il-biznis minnu, u ħajamela popolari, u ħajżit, u ħajnaqqas, dak, kellu l-pjagi, għarrejt, sewa, ejwa, kodba fuq u affarijiet. U jiena li nara, li tbeżżani minn ċertu nies li hawn min jibla kollox, men. Hawn min kull ma jara jemnu. U ma tistax minn dik ma tesperjenzax inti u laqqas taħx li kif edna l-ewwel. Jaf anke l-moħħ jitrikjak. Però mbagħad ċertu differenza ħatara. Tajt, astjedi vera Madonna, men tajt. Hekk jiena għannex men rajt il xi ħadd għaddej. U naf li dan minn xejn għadda qed nara li minnu nista' nara xi ħaġa oħra. Mela qed nara mela qalbala ruħda, pereżempju. X'esperjenza ġen? Meta kont. X'issabbat kurzita kbira. Ara, jiena. Ma saqsejtek x'qabel, ġust. Mela, ħanibda bl-ewwel waħda. Issa di qabel ma ħanajd jien xettiku għal żewġ affarijiet. Għandna x'kont għadni żgħir. Ġifieri jista' jkun l-impressjonajt ruħi u tu għax kont għadni kemm qomt minn ħolma kera. Pero dak li rajt, li kont rajt, dak iż-żmien, kienet impressjonatni u għadni niftakara sal-lum. Ħallit impatt. Ejwa. Kienet ħallit impatt li iż-żmien itaffi. Iż-żmien itaffi u ma tibqax tagħti każ. Dak niftakar ma nafx kemm kelli, forsi kelli dawk is-6-7 snin. Ġi kont għadni primarja sew. U niftakar ni kont ħlomt ħolma kera ħafna. U qomt maħsud minn dil-ħolma jien. Ġiri kont minn dut u qomt bil-qiegħda maħsud. U jien għand ommi mela il-kamra tiegħi jew intaf kif l-huma l-antiki, kamra ġo oħra. Ġifieri minn ġo l-kamra jiena fil-kamra tas-sodda tiegħi kelli faċċata tiegħi hemm il-kċina u hemm il-kamra tal-banju. Alright, ġifieri miftuħ mhux billum bħallum għandek l-open plan, l-antika minn kamra ġo kamra. Issa, inqum u nara id-del tiegħi faċċata mal-ħajta l-kċina bid-dritt tiegħi. Dak il-ħin kont qed naħlef għadda d-del tiegħi, għattimma jien kif qed nirrifletti distanza ta' ġixtik mamar, kif jien qatt ma rajt id-del tiegħi jirrifletti faċċata, però l-xejp kien isu jien, imma del. U ċċaqlaqt. U dan baqa stedik hemm. Id-del ma kienx jitwal, ġifieri kien. Le, same level bħali kien. Ma mhux id-del tiegħek għax inti jekk id-del u x'hekk jiġi. Jekk kien hemm id-del minn warajk qed tgħid inti. Le, del faċċata. Ma id-dawl kien minn warajk. Ma kellix dawl, dik il-problema. Qed tifhem, le jiena ngħidlek kien xi ħsibt jiena dak il-ħin. Għadda kif qed nirriflettijiem, għattimma dak mhux jien. L-ewwel qed jien wara jekk hemm minħajt. Dawl ma kienx hemm xi jagħti għall-faċċata ma jistax ikun id-del tiegħi, allura kif il-Madonna qed nara il-forma tiegħi faċċata. Issa. Dak il-ħin iċċaqlaqt jien ħa nara kux id-del tiegħi jew le u dan baqa' stetik hemm. Inqum minn ġo soddan kis-sinkis. U mort niġi nqajjem il-missieri. Papa, ma tluhom xaħat fil-kċina.
Dak maħsub għalli ġara, għatlu papa, għatlu bċad fi kċina. Għatlu ma bil-mod, għatlu għalli ma jindunax bina. Mixxin inkis, missieri, mejlek dati joħlamu. Mixxin inkis. Jina jisni għamilt l-arja, għax kien hemm missieri miegħi. Ġejna minn wara il-ħajt biex tittawwal għal-kċina, u xħin, ġejt viċin, ħriġ fin-nofs jitluq battek jien, u dan li kien għadu web, vum, telaq minn hemm. Ġifieri kien għadu l-istess post. Alright. Jien ebist ta' tifel li kont tluq battek jiena għax għamilt l-arja xem missieri miegħi. Dak kien għadu statik u jisu bħal għamel ek, bum, ma telaq. Da. U bżajt, iktar dejt nibża, u niftakar tex kem kont għalajt, skużi, ġifiri għamettejt ħafna. U niftakar missieri għal l-ommi għalla ħona paċenzja għalla mur urqot minn floku għalla ħaj urqot dejja. Għaxin ħdej il-parrit norqot, mux dej ommi. Għax dej ma missieri ma nibżax, kont, ta' tifelli kont. Tħalt fis-sodda fejlba, missieri raqat. Xin intella l-kutra u nħares lej l-indana li tbuqa l-kamra tiegħi, hemm il-portieri, nara figura del ta' tifel wara l-portiera qed jittawwel. Qed ħares lejja. Astja. L-istess del li rajt faċċata, rajtu wara l-portiera qed jittawwel. U mbagħad jien dak il-ħin għattejt għajnejja, dort tħallġhom missieri. U ma rajt xejn defined, just. Del. Del. Forma, pal meta għandek bniedem, inti qed jistaħba wara portiera illi tista' tara minna inti, forma ta' bniedem imma kien forma ta' tifel. Sa di kont irrakkontajta fi żmien. Dak il-program kienu jagħmlu reenactments ta' Rajt ma rajtx. kontetta u minn daqshekk kien ġabili hekk għax kien ġab, għax kien għaqqadli. Kont irrakkontajt l-istorja ta' Bartilmew. Dik kien hemm dik il-leġġenda ma nafx x'inhi kien jidher tifel bannaret fidu l-ħamru. Ajju, ġiris ma Daka kien ġara kas kien sar delitt fil-verità kien qatel l-ommu l-missier u għandikum. Dak vera ġrat. Ija mela. U kien ġrat. Jaħseb ta' xi leġġenda. Fejn kon noqgħod jien. Biex fid-dar fejn noqgħod jien. Imma mela. Jaħseb ta' leġġenda. Le, dik vera ġrat. Dik veru ġrat illi kien hemm dan it-tifel kien qatel lill-ġenituri tiegħu l-missieru. Min għalija vera, għax issa ħaniġi f'dubju. Le, xej, kont nisma' sejti tgħidili, ma Imma mbagħad ovvjament li kien jidher. Ma nafx hekk mhux veru jien, għax dak kienu jgħidu. Kienu jgħidu li kienu jaraw tifel manna ret fidu bid-dem. Fimt? Insomma, ma nafx kif, meta kont irrakkontajdu l-istorja, kont semmejt il-leġenda, ħajja ngħidu leġenda ta' Bartilmew. Di element. U ġaba fir-reenactment. Illi kien hemm tifel wara l-portiera u jien rajt lilu Bartilmew bil-mannaret Madonna x'għamil li da. Għax niftakar dak iż-żmien kienu marru ommi marret tixtrijan tal-ħaxix, għallu l-ewwel għandek il-ħares id-dar inti. Mela, mennu dik ġiet ħalq rawek, li xmort balla fil-vojt it-tagħmel li. Għattela xiex mawx jirgħajt il-programm ħażin kien ħajtin, jatlu hemm x'għamilt l-Steve. Dak iż-żmien. Għallex tiġi bis-sens, jek taqli sabiħ, għatlu proset għali, għatlu bistagħidhom bijaw għad-dar. Imma jiena għad nisallum niftakara dik il-vizjoni li l-ewwel rajtu mal-ħajt tela u mbagħad rajtu wara l-portiera jħares lejja. Dik kon żgħir. U mbagħad kelli esperjenza oħra, again, kont rieqed u qomt. Imma dik-darba wara f'senar. U forsi qed nitkellmu daqqa ta' 12 sen ilu. Kont qiegħed rieqed wara f'senar fil-kata soda Tommi. Missieri kien ix-xogħol, ommi kienet ix-xogħol u ħija kien fil-kċina. Mort nuħu nasa jien hemm. U kont qiegħed wiċċilaw, rieqed la ġemba. U nisma' vuċi kera fejn widnejja. Tajli x'qalli.
U dak il-ħin inħsat. U ftaħt għajnejja. U x'if taħt għajnejja nara mara. Mixja elevata. Minn madwar is-sodda. U malli naqbada by sight, dort maħħa, tat nix nifhem l-indunat bija li jien indunajt bija, u ġiet minn vum mal-ħdejja minn. U taf kemm ħajjat u għelżat. Kif ġifiri rajta solid di? Imma mhux solid hekk. Imma kienet iktar qrib is-solid iwa. Kienet libsa l-iswed u kellha qisu x-xibka qudiem wiċċha. Da fej post? Għand ommi. Fej, ħamru? Ħamru. Però, again, kont riqet u qomt. Issa jista' jagħti il-każ li forsi beta tkun riqet. Għalhekk ma tantx nodda 100% li hija esperjenza strambiwa. Però tgħaddel iktar fattibbli minn di. Nista' nlaqqak ma' tlieta minn nies l-esperjenza u xi ħaġa bħalek ta' dil-mara. Veru? Ħamru stess. Vera? Ejja, mara. Ma tlieta minn nies. Ġi li smajta di inti? Ejja, mara. Viċin Vincenzo Buġeja Street. Mhux il-bot minn hemm. Biex ma nsemmux it-triq. U l-post eżatt. Abbatni l-bardras. Viċin Vincenzo Buġeja Street. Da, jena tkellim tlieta ma' tlieta minnhom. Waħda minnhom tiġi minni, tnej jiġu minni, insomma. Daw kienu grupp ta' 6, sawa. Issa jien tnej minnhom orrajt. Nista' nlaqqak meta trid magħhom. U waħda minnhom niftijem magħha ġifieri. Jiġu u jgħidulok l-istorja huma. L-oħrajn hemm l-Awstralja ġifieri, liħor mejjed. Ma tlieta minnhom nista' nlaqqak magħhom jgħidulok l-istorja mill-bidu sal-aħħar ta' dil-mara li tispjega inti. Nafx kux viċin il-post li semmejtlek, jien il-konċezzjoni. Ġixtru, inti naħa tal-konċezzjoni qed tgħid? Lejn għan-naħa l-oħra. Naħa l-oħra fejn? In-naħa ta' San Gaetano. Naħa ta' San Gaetano. Li ngħidlek in-naħa ta' konċezzjoni ġifieri ktit inlaqqak ma' daw it-tlieta u jgħidulok l-istorja huma. Anzi, ktit inċemplu. Jista' jkun allura din. Tista' tkun li din hija entità li tpassi l-hemm u law. Daw jispjegaw li raw zugraga d-dur, jisa zugraga d-dur xi ħaġa li bdiet tar mid-dawl imma sewda fl-istess ħin jisa zugraga. Ija. U mbagħad raw mara nieżla t-taraċ imma mhux nieżla bil-passeda tiflok. Elevata. U daħlet ġod iż-zugraga u bum, ma sparixxa kollox. Tlieta li huma raw hekk? 6. 6 raw l-istess ħaġa? L-istess ħaġa. Ma kienu flimkien? Kienu flimkien. Lej jiena qomt, smajt il-vuċi kera, ftaħt għajnejja, qed nara xi ħadd inti ara, mela, is-sodda. Da bdew jilagħbu noli. U bdew jisimgħu bħal dgergir, bħal meta jkollok kelb qed jirrabja u hekk. Fimtu bdew jaħsbu li hemm xi kelb. Sewwa. U nġabru koll, dal-post kien mitluq, wara l-gwerra kien mitluq dal-post. Aha. Issa dawet nitkellmu l-ikbar wieħed naħseb għandu ripet 80, issa, le, 74, 75 dak l-ilma. L-iżar waħda 65. Ġifieri kollha għandhom iż-żmien daw. U kienu jmorru jaqdu jilagħbu ġeta l-post, mitluq imkisser, ġifieri kien imkisser wara l-gwerra. U meta marru hemmhekk bdew jisimgħu bħal kelb jirrabja. Dak iż-żmien kien komuni li jkun hemm il-klieb. Grawl. Ex-smite man. Ġifieri. Għax ex-smite xi ħaġa kera ma' wednejja li qajmitni. Issa da li ġara inġabru kollha ġod il-biċċa, ġod il-kamra. Fimt? U mbagħad semgħu ħoss, reġgħu semgħu l-ħoss, u raw di sa zugraga d-dur. U mbagħad raw dil-mara nieżla, issa dal-post ninsiex ma kellu saqaf. Raw dil-mara nieżla hekk, daħlet ġudisa zugraga u sparixxa kollox. Ara jiena kif rajta, isa ma kellix nara imma qbatta fil-fatt. U tatni l-feeling li ma ħadix pjaċir li rajta. Għaxi konti jaddinna ħajin, is-sodda int għandek hekk u hekk. Issa, xi smajt il-ħossu f'taħt għajnejja. Alright,
Il-dirajta jiena elevata għaddejja hekk minn madwar is-sodda. Malli waslet dik il-kantoniera, jien dawwar twiċċi waraja. Waqfet, daret tħares lejja, u minn hemm insibek vum u tajx kemm għajjat men. U erzat. Dak il-ħin. Stramba. Stramba. Taħt werwir. Li dak il-ħin mbagħad moħħi tafx qalli. Qed Madonna ma ġgali xi ħaġa mewġeħdejju. U ċempiltilha. Ma għandu rajt. Għax ma tkunx qisek kun konfux rajt inti. Fimt? All right, U kontet il-ħija ġifieri, hija fikċina semanina, għajjat tu dajt fl-istess ħin, għax mbagħad. U sparixxiet ġifieri. Ma jgħidix iktar mbagħad, għax mbagħad xi rajta ġita minn ġifieri hawn gas mal-landa minn hemm bum bum, bla ċans ta' xejn. Iċ-ċans kienet qisha relax tija għaddej elevata, x'intelqet minn hawn. Daret x'un waslet hemm. Tududum vum. Stramba. Ejja. Hu? ħadna ferċi d-dinja u nofs. Ejwa. U jena għarret immur xogħol. U aħna. Grazzi ħafna ġan. U badnija sew illum. Ejwa. Thank you intom, grazzi l-Mirko. Nispera li ħadu gost jaraw, n-nis. Nisperaw, nisperaw. U dejjem mifimni, dana kulħadd xi esperjenza u issa x'seta kien. Min jafu. Kif qed inti t-tamnejl? Il-paranormal xaħġa personali. Ejwa ta' Dik it-tamnejl, Mirko. Issa naraw, sewqt li kunet nedet jena. Skorċi joġbu. Thank you ħafna. Grazzi lilkom. Grazzi guys tal-li segwejtuna.